kumment li tatna fil-gazzetta tagħna Prof Skawċi qalet li meta tagħmel 48 hours beforehand it-turisti li jiġu Malta li swab test mhux se tagħmel differenza per se meta jiġu Malta għaliex il-virus ikun qegħdin jittestjaw ovvjament ta' dak il-ħin u jaf jimmultiplika iktar tard. X'inhi r-reazzjoni tagħna? Mela, ara di ma ġietx mill-qwa mill-gvern mill-informazzjoni jien mhux ħabba raġuni mediċi imma ħarraġ raġuni ta' business li inti hekk qed gerrex it-turisti. Speċjalment nafu li kien hemm rikjesta speċjalment għal min imur mal-familji daw li jiġu jitalmu l-Ingliż mal-familji. U kien hemm reżistenza kbir mill-Ministeru tat-Turiżmu biex din tidħol li min imur ma' familja mhux ġo hotel li qed jitħalla tiżjed u ġie ma ġietx aċċettata. Ġu l-informazzjoni li għandna aħna li dik id-deċiżjoni ma ttieħdetx mit-tobba ma ttieħdet livell politiku.